għal min tixtieq titlob flimkien ma faderrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-familji ta' Eunice u ta' Charles. Nitolbu għal-Grace u għal-familja tagħha. Nitolbu għal-intenzjonijiet ta' Antonella. Ġessu jekk joġbok għaqlali grazzi li tant għandi bżonn. Grazzi Ġessu jina nafda fik u nħobbok. Nitolbu għal-Elix u għalija wkoll. Berikna Ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-Dorothy għal-familja kollha tagħha u għal-sħaba. Nitolbu għal-missieri għax għandu bżonn ħafna talb, għal-ommi wkoll u għal-morda kollha. Nitolbu għal-bżonnijiet familjari speċjalment għal-Marija. Nitolbu għal-familja partikolari. Nitolbu għal-bżonnijiet ta' missieri għax għandu bżonn ħafna talb u għal-familja kollha x'bħalissa għaddejja minn żmien diffiċli. Nitolbu għal-ruħ żewġi Fredu, għal-ulidi u għal-persuna li għandha bżonn it-talb. Mulej, nitolbok ħossib lill-ulidi, bedhom minn kull deni tar-ruħu tal-ġisem u fejjaq lill-persuna tant għażiża għalina. Nitolbu għall-koppja li żwieġ tagħhom qiegħed jitfarrak, mulej ikollok ħnina, Madonna ħudhom f'idejk bħala omm tagħna, nafda fil-ħnina divina. Nitolbu għall-familja kollha x'għaddejja minn żmien diffiċli, speċjalment għall-missieri għax għandu bżonn ħafna talb. Nitolbu għall-konverżjoni tagħhom u ż-żewġ ulieda. Nitolbu għall-ġuvni biex ifiq mid-depressjoni. Għażiż Ġessu, niżżik ħajr li tisma' t-talb tagħna. Ġessu jiena nafda fik. Nitolbu għal dak il-bniedem li f'dawn il-ġranet tilef ħajtu biex il-mulej jagħti s-sabar lill-familja tiegħu. Nitolbu għal ruħ lejli baldakkinhom iż-żejtuna. Nitolbu għal-kuġina tiegħi Carmen Montezin minn Raħal Ġdid li ħallitna fl-età ta' 59 sena fit-8 ta' Ġunju 2022. Nitolbu għal-ruħ Alfred Griffiths li ħallina fil-11 ta' Ġunju 1999 fl-età ta' 52 sena u jagħlaq 23 sena mejjet. Qatt minsi minn Martu Ġina u lidu Francis li huwa mejjet ukoll, Dennis, James u n-neputijiet Melchior u Jazmael, il-familjari u l-ħbieb. B'tifkira għażiża ta' Joseph Cocker li mar jiltaqa' mal-mulej fid-9 ta' Ġunju 2020 fl-età ta' 55 sena, għal dejjem maħbub minn Martu Catherine u lidu Antoine, Christine u Stephanie. Ommu Mary u missieru Anthony, ħutu Mark u Alan, ħut il-mara, l-irġielu n-nisa tagħhom, in-neputijiet, bosta qraba u ħbieb. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ Michelina Camilleri minn ħall-Qormi u li kienet tgħix Birkirkara li ħallitna fit 12 ta' Ġunju 2021 fl-età ta' 75 sena. Qatt minsija minn żewġa Paul u lieda Doreen u żewġa George, Justin u Martu Claire, min-neputijiet Nathan, Courtney u l-arus tagħha Nathan, ħuta u ħutu u l-familji tagħhom, bosta qraba u ħbieb. Inħeġġu biex niftakru fiha fit-talb tagħna filgħu l-ewwel sena minn meta ħallitna. Tifkira għażiża ta' Patri Cassiano Tabone, Franġiskan Kapuċċin, li mar fih dan il-missier fil-11 ta' Mejju 1997, fl-età ta' 58 sena. Mulej, għatih il-missrieħ ta' dejjem. Għal min tixtieq titlob, flimkien ma faderrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jiena nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq il-numru 79373876 jew inkella ċemplinna fuq il-numru 99050175. Ibatulna s-Santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jina nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79373876.
3876. It-talbi xandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisima għal min tixtieq titlob. Għal min tixtieq titlob flimkien ma' Federator Ledo u ċenaklu ġessu jiena nafda fik.